Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Eat Bennett. Freedom! Whether fried, baked or grilled, Fior di Vita bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fior di Vita. If it's bacon, it's Fior di Vita. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera ta' tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-mistieden tiegħi huwa l-Perit Carmenu Vella, ex-membru parlamentari kif ukoll serva bħala kummissarju fih dan il-Kummissjoni Ewropea. Jiena u t-tim ta' prime time investigajna ħafna fuq it-tfulija u ż-żożija tal-Perit Vella u skoprejna affarijiet li forsi mhux kulħadd jaf. Fosthom bejnietna qabel ma jiġi hawnhekk. Meta kien iżgħar mistaġbin kemm kien dilettant tal-muturi. Min jaf il-Perit Vella du xisuq il-mutur illum il-ġurnata. Nispera biss li s-sors li ġibna l-informazzjoni minn għandhom huma ta' min toqgħod fuqu. Niltaqa' mal-Perit Vella minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum jibda l-weekend u tinsewx li minn dan l-istaġun prime time qiegħed ikun magħkom ukoll is-Sibt u l-Ħadd. Ġifieri aħna nkunu hawnhekk għada u nhar il-Ħadd qabel l-aħbarijiet tas-7:30 biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Irreġistrajtu l-parteċipazzjoni tagħkom billi tibagħtu SMS fuq in-numru 50612100 biċ-ċans li jekk tibagħtu SMS u ġibu l-5 risposti tajbin terbħu il-jackpot tagħna fi flus cash. Il-mistieden tiegħi l-lejla investigajna ħafna u rnexxielna niskopru materjal mill-arkivi taż-żożija u tat-tfulija tiegħu. Nilqa' ħdejja lill-Perit Carmenu Vella. Sera tat-tajba, kif int? Tajjeb ħafna grazzi tal eċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Karm, illum jibda l-weekend. Il-weekends dejjem l-istess inti jew weekend differenti mill-ieħor? Le, jkunu differenti skont iċ-ċirkostanzi, imma l-highlight tal-weekend dejjem ikun jekk ikunu se jilagħbu il-Liverpool, il-logħba tal-Liverpool. Nkun qed nistennija minn ġimgħa qabel. U wieħed minn dawk li waqt il-logħba ħjar ma jkellmek ħadd? Ejja waħdi, għas immur nara f'ħanut biex noqgħod konċentrat. U jekk ma jmorrux tajjeb, jekk niġbidlek saqajk tuħu għalik? L-inkwieta. Tinkwieta? L-inkwieta, bis-serjetà kollha l-inkwieta. Jiena rrakkontaw l-istorja li għandha x'taqsam b'mod indirett mal-Liverpool imma li ġratlek mat-tim tal-Manchester United. Issa nixtieq tirrakkontaħ li fid-dettall. Ħan irreġistrak. Perit, għax din hija tradizzjoni ta' prime time. Isem ikun jom? Carmenu Vella. Carmenu Vella. Data ta' twelid? 19 ta' Ġunju 1950. 19 ta' Ġunju 1950. Ma nafx hekk tafx imma fl-istess ġurnata miegħek jiċċelebra l-ex Prim Ministru Ingliż Boris Johnson. Dak għandu l-birthday fl-istess ġurnata tiegħek. Kont naf ta' xi sena sentejn ilu insertajt għaluli li qed eżatt. Fejn inti wieled? Iż-Żurrieq. Iż-Żurrieq, residenti? Birzebbuġa. Birzebbuġa. Professjoni? Perit, politiku, sa konsulenta, dejjem nibdlu. Għax titfulija tiegħek fil-ħamsinijat iż-Żurrieq, hekk kif tiddeskrivih iż-Żurrieq ta' dak iż-żmien? Iż-Żurrieq għal-qalbi, iż-Żurrieq kollox għalija. Iż-Żurrieq u żriera ħanejdu hekk. Min kellu ħanut tal-laħam, il-mami jew in-nanna? In-nanna. Il-papa tiegħi. U x'ħadd kellu ħanut tat-tej jiġi minnek le? Huwa. Il-pjazza kelli żewġ tiħwienet, il-ħanut tal-laħam tan-nanna. U l-ħanut tal-kafe ta' xunnanna li ġitziju ta' missieri. Mela, sejr min jaf kemm kont tiġri minnaħa l-oħra. Wara l-iskola jew anki biex imur għall-iskola kont ngħaddi għand in-nanna nxejrilha mbagħad ittini xi ħaġa għall-private tal-iskola. Weekends kont immur hemmhekk, in-nanna kienet tagħmel lil basktijiet tal-laħam
kelli rota żgħira. Bitmur bid-deliveries? Deliveries datiħ is-sorijiet, datiħ il-dik il-familja. Kemm qegħdin aħwa Perit? Aħna qegħdin tlieta, jiena l-kbir, imbagħad hemm ħija Ġowi warajja, imbagħad hemm oħti Doris iż-żgħira. U tlieta l-istess karattru? Le, ma tantx jiena ħija kwit ħafna, l-iktar kwit minna naħseb li ħija. Jiena daqqa nkun introvert u daqqa extrovert, mal-ħbieb extrovert. Jekk ikolli naqra nkwit, però ma rridx indejjaq in-nies bl-inkwiet tiegħi immur għal rasi. Oħti zbukkata, oħti taffejn inti magħha minn sija bot tgħidlek ħelwa u Melent il-bilanċ ta' bejniethom. Il-bilanċ ta' bejniethom. Aħna qallibna fl-arkivi. U rnexxinna niskopru naqra ritratti tul iż-żminijiet li ħajqabduk ħafna nostalġija. Nixtieqek taraw mara tħares l-hemmhekk u tispjega li naqra r-ritratti fiex ifakru. Mela dak l-ewwel wieħed ommi missieri jiena u hu missieri t-siju tiegħi jgħix l-Ingilterra. Xi 3 snin ikbar minni, il-fowfow ngħidu, għax aħna hemmhekk kulħadd bil-laqa. Bil-laqa. U qas-kont ngħidlu tziju, jien ngħidlu fowfow u jgħidli l-gaj. Daka ritratt mommi u ma' missieri, naħseb dak ftit wara l-ewwel elezzjoni li kontestajt, 76. Memorji. Din kienet logħba li konna għamilna il-membri parlamentari laburisti mat-tim tax-Xandira, hawnhekk jgħidulna konna nixxibħu ħafna jiena u Laws. U hemmhekk fejn qegħdin l-istadium l-antik tal-Gżira. Is-soponejt l-istadium tal-Gżira. Ippakjat dak kien l-istadium kulħadd irid jara il-membri tal-Parlament. Kif kienet spiċċat tiftakar minn kien rebaħ? M'għandix idea ta' probabbli xi draw players deħlin u ħerġin. Jien naħseb kontu tliftu li ma trix tiżvela r-riżultat. Aħna konna naħdmu ħafna, allura mbagħad inkunu mmorru għall-lobba jenin tax-xandir joqogħdu kalmi bħalek u mbagħad. Tiġbed li saqajja hekk, tiġbed li saqajja hekk. Esprit, level 1 at the point. Perit, meta narak dejjem titkellem b'mod kompost, twassal il-messaġġ b'mod kalm, però jekk tirrabja. Jirnexxielek turi li inti rrabjat jew jirnexxielek tikkontrolla? Le, nirrabja, veru nirrabja, għaliex ikun hemm ċertu affarijiet, però indum biex nilħaq il-boiling point tiegħi. U x'jirrabjak? Indum nissapor. Jien li jdejjaqni medjokrità min ma jkunx sinċir, min joqgħod idur mal-lewża biex jgħidlek xi ħaġa, imma li taċċetta xi ħaġa nofs leħja li tibda oġġett ma tispiċċaħx jew tispiċċaħ imma biex tispiċċaħ tħallih nofs leħja. Perit, ħdimt ma' ħafna nazzjonijiet differenti, ħafna ġnus ta' nies differenti. Kieku kellek tiddeskrivi min huma l-iktar nies easy going biex tikkomunika magħhom. Kulħadd għandu l-karattru tiegħu, pereżempju jien naf tmur meeting ma' Amerikan jgħidlek isma' għandi nofsija ċans. You have to dive straight into business. Jekk tkun il-Libja titkellem ma' Libjan, insult jekk taqbad tkellmu fuq ix-xogħol mal-ewwel, toqgħod tgħidlu il-familja kif inhi, it-tfal, eċċetera. Imbagħad meta jkun komdu illi jgħidlek all right fuq ix ħa nitkellmu jew hekk. Imma il-Libjani, Ċiniżi, kollha ħadd gost naħdem magħhom, imbagħad kien hemm Kanadiżi, Amerikani, ovvjament fl-EU mal-membri kollha. Is-segret tas-suċċess huwa li tadatta. Tadatta, anki pereżempju l-Ingilterra naf li anki jagħtu korsijiet il-min qed ikun ibih fi ħwienet. Kif jitrattaw jekk jidħlu żewġ Ġappuniżi, kif jitrattaw magħhom jekk jidħlu żewġ Amerikani, kif jitrattaw magħhom jekk jidħlu żewġ Arab Afrikani. Għax kulħadd għandu l-karatteristiċa tiegħu. U dvarja ħafna. Ħafna. Perit, aħna għadna nistaqsu naqra, għadna ninvestigaw naqra, nispera li s-sorsi li għandna huma sorsi ta' min toqgħod fuqhom, però qalu li f'żożitek mhux l-ewwel darba kienu jarawk bil-mutur. Imma kelli esperjenzi korroħ ukoll bil-muturi. Ġifieri veru kienu jarawk bil-mutur. Le, veru, jiena meta kont noħroġ mal-ħbieb tiegħi jien dejjem kont inkun iż-żgħir.
U sħabi dak iż-żmien kulħadd bil-muturi fejn toqgħod ommi kien hemm garax ta' Roberts konna ngħidulhom fejn kienu jsewwu, kienu jiġu l-muturi minn Malta kollha jsewwu għand ta' Roberts. Darba minnhom kont riekeb wara ħabib tiegħi u waqajt. Imma xorta ma qtajtx qalbi, imbagħad darba ħija xtara mutur jiena fis-70-71 missieri ommi u ħuti kienu telgħu jgħixu Ċipru għax missieri kien fl-Air Force. Jien kelli nibqa' Malta għax kont bdejt l-Università hawnhekk, imma fil-vakanzi tal-Easter, tas-sajf u tal-Christmas kont immur hemm. U l-iktar li kont nitla' hemm u nieħu gost ħija kellu mutur Honda kien jitiju li jonoqgħod indur Ċipru bih, allura kont immur hemmhekk bil-ħed. Imma mbagħad darba meta ġew lura ġabu lura ġab il-mutur miegħu Malta, kien qed jinbena l-airport u kien hemm mitriqat ta' madwar l-airport kollha trab u niftakar żgid jgħid bil-mutur tiegħu. Weġġajt peri? Tengod ma weġġajtx imma inqlajt minn taħt rota ta' trak ta' wieħed mill-qrendi inserta kien ħabib tiegħi li kif fra il-mutur jiżgidja u waqaf u jinħbat miegħu, qabbiel il-mutur u tlaqna bih u l-mutur l-ħija kissirtulu. Minn dakin allaw daqshekk, però narhom nieħu gost anke t-tiġrijiet tal-muturi, ħija baqa' iffissat, ħija għadu nhar ta' ħadd filgħodu il-ħarġa tiegħu bil-mutur kbir, jara xi mutur antik, jixtrih, joqgħod jilgħab miegħu jagħmel 6 xhur sena sakemm iġibu. Imma jiena bqajt nibża mbagħad. Peri, qed nitkellmu fuq iż-żożija. Naf li fiż-żożija tiegħek inti ħdimt mill-viċin ħafna mal-eks Prim Ministru il-Perit Domingo Mintoff. Ovvjament kontu tiltaqgħu ħafna fuq xogħol, kontu titkellmu tqattaw ħafna ħin flimkien. Jien persuna li qatt ma ltqajt miegħu, kif tiddeskriviju lil-Perit? Jien kont kważi ngħix miegħu u konna ngħaddu minn ħinijiet fuq ix-xogħol, ħinijiet l-għarix jgħidlek isma' fost il-ġimgħa jekk ikun ħataf il xi tlieta min-nies, jgħidli ċemplilhom ħalli jinżlu għall-ikel delli mara. Mbagħad hemmhekk kien ikun burdata oħra. Meta kien ikun imsiefer terġa' jkun bniedem totalment differenti. Le, kien serju ħafna fix-xogħol tiegħu, kien jaqta jiswiċċja ġili pereżempju jgħidli ħammur nistrieħ siegħa nofsija fil-kamra, nofsi oħra ejja qajjimni. Kont imur inħabbatlu insibu rieqed, kont ngħidlu kif qed jirnexxielek torqod f'nofsija x'jien għandu msija nitqalleb biex. Kellu ħbieb u kellu li ma tantx huma ħbieb, però fuq xogħol kulħadd ħabib tiegħu u meta jiġġieled ma' xi ħadd kien jgħidli pereżempju maħniex niġġieldu, fuq xogħol qed niġġieldu. Darba qalli pereżempju isma' milli ħanajdlek għax jien hemm ministri li jridu jaħdmu miegħi u jien irid naħdem magħhom. Ministri illi jridu jaħdmu miegħi u jien ma tantx irid naħdem magħhom. Imbagħad hemm ministri li huma ma jridux jaħdmu miegħi u laqas jien ma rrid naħdem magħhom. Imma avolja daw id-differenzi kien kif tajt, jekk jara li hemm potenzjal ta' xogħol anki f'dawk li mhumiex ħbieb tiegħu, kien jafdhom u jtihom ix-xogħol. Għandna dar ritratt vera ħelu? Dak tat-tifel Filip meta kien żgħir, Kien kitiblu dedika fost l-oħrajn. Ejja, kien kitiblu xi ħaġa li meta tikber taħdem biex tkun raġel rett u ġust. Li vera raqatni bħala kumment. Dak Filip tiegħi iż-żgħir meta kien għadu żgħir. Kemm għandek tfal, Perit? Jien għandi 2, John il-kbir u Filip iż-żgħir, it-tnejn miż-żewġin. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura, irridek tirrakkunta li naqra x'ġara meta waħed minnhom laqajthom mat-tim tal-Manchester United. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami. Kreati b'mod speċjali għal ġisem maskili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molika Premium Men's Pants, kreati biex ma jinħassux u ma jagħtux fil-għajn. Joffru protezzjoni fejn l-aktar li għandhom bżonn l-irġiel u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibhom ukoll fil-forma ta' pouches u V-shaped pads. Il-Molika Premium Men's Pants jinxtraw biss mingħand l-ispiżjar.
itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tipprovhom. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. L-uġieħ dak li jibda bil-mod, jippersisti u jsir diffiċli għalik li tikkonċentra u tiċċaqlaq. Għal dan it-tip ta' uġieħ fejn xejn ma jaħdem, Solpadeine Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadeine huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx bl-użu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-tlettin biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. The most dramatic story of the season in the Champions League final. Unbelievable! Beat the stress of the game. Visit our showroom in Hull, Ormy. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time qiegħed fil-kumpanija tajba tal-Perit Carmenu Vella. Lejla qabel tlaqna għar-riklami konna qegħdin nsemmu tfal lil Filip u lil John. Wieħed minnhom irrakkunta l-istorja li ġalek tistħi ftit bl-innoċenza tiegħu meta kien tfal meta laqajthom mal-Manchester. X'kien ġara? Kien Filip għax John ma tantx hu dilettant tal-futbol. Filip dilettant u għandi l-mara tiegħi u Filip issapportjaw il-Manchester United. Darba meta kont Ministru tat-Turiżmu ġiet tim tal-Manchester United Malta, kien għatem Ferguson bħala coach u konna qed nieħdu gost nitkellmu ma' Ferguson iktar fuq politika milli fuq sports. Il għaliex Ferguson kien wieħed minn dawk il-laburisti. U f'daqqa waħda ġida Filip għallu my father does not support Manchester United u dan lejja. Avolja ma konniex qed nitkellmu fuq il-futbol. Għalli le għetlu musta niċħadhom, għetlu jien nissapportja. Liverpool, insomma, beda jitħak u ħadna gost. Imma kif jgħidu bil-Malti? Kieku kien forsi coach ieħor kien jgħid li isma' għalfejn qed titkellem miegħi. Bil-Malti hemm taqbila jgħidu tfal jikxfu l-awwar. Xi ħaġa qiegħda vera. Perit, grazzi ħafna tal ġejt tiltaqa' miegħi llejla. Veru napprezza vera ħadd gost nitkellmu. Għandi ftit rigali żgħar napprezza biex nuri apprezzament tal ġejt tiltaqa' miegħi. Toma tajba kulħadd tħobba u fil-fatt grazzi għal jogi tiegħi kanna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti. Tista' tixrobhom fil-verżjoni tradizzjonali jew nkella tista' tagħżel xarba friska issa li t-temp għadu naqra iktar sħun, kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' żejt ta' żebbuġa li meta tikkombinah ma' l-ingredjenti favoriti tiegħek żgur se jirnexxilek tikkrea dik it-toma perfetta. Plastik li jintuża darba biss. Ismu miegħu plastik li nużawh darba u ma nerġgħux nużawha. Il-problema bil-plastik li jintuża darba biss huwa li dan jibqa' fuq il-pjaneta tagħna għal mijiet ta' snin. Ix-xirja mis-supermarket hija rutina għal kulħadd u bl-għażliet li qed nagħmlu qegħdin naffettwaw l-ambjent ta' madwarna. B'naqra ħsieb u attenzjoni jirnexxilna noħolqu impatt iktar pożittiv fuq l-ambjent meta nażlu li nikkonsmaw inqas plastik li jintuża darba biss u naddattaw għal prattiċi aktar sostenibbli. Il-frott u l-ħaxix huwa essenzjali għal dieta bilanċjata. Għażel li tixtri frott u ħaxix li ma jkunx ippakkeġġat fi plastik żejjed, bekk tkun qed tiżgura li tkun qed tixtri lokali u staġjonali. Il-plastik li fih ikun imgeżwer il-ħaxix u l-frott huwa plastik li jintuża darba biss. Kif tasal id-dar u tkun trid tikkonsma l-frott u l-ħaxix, il-plastik ser tiddisponi minnu. Bekk ikun iġġenerat plastik għal xejn. Għażel li tixtri frott u ħaxix blużin u minflok boros tal-plastik waqt ix-xirja tiegħek uża boros magħmulin minn materjali li jibqgħu jintużaw bħal boros tal-qoton jew anke boros magħmulin minn tip ta' xibka fina. Għax-xirja ta' kuljum ħafna minna drajna nużaw il-basktijiet li jibqgħu jintużaw u dan huwa pożittiv ferm. Iżda issa hemm bżonn li nibdew nagħmlu użu minn dan it-tip ta' boros li jintużaw iktar minn darba waqt ix-xirja tal-ħaxix.
Ejja nitkellmu ftit fuq il-fliexken tas-sapun u d-deterġenti. Kemm il-fliexkun nitfgħu fil-baskett tax-xirija u kemm il-wieħed nispiċċaw narmuh hekk kif jispiċċa. Mingħajr ma nirrealizzaw bil-prodotti tat-tindif u tal-ħasil qed niġġeneraw ħafna skart tal-plastik li jintuża darba biss. Sapun tal-ħwejjeġ kif ukoll tat-tlaħlieħ, diżinfettanti u sapun tal-platti kollha jinxtraw fil-fliexken tal-plastik. Għal dawn id-deterġenti għażel refilling service biex il-kontenitur tista' tużah aktar minn darba. U għall-użu personali nistgħu nużaw is-sapun u mhux il-likwidu u fejn tista' għażel prodotti li jinxtraw fil-fliexkun tal-ħġieġ. Meta ser tixtri l-laħam, il-ħut, ġobhom, priżet, għażel li tixtri l-frisk. Evita prodotti mqattajn u pakkeġġati f'ħafna plastik żejjed. Meta tixtri blużin, qed tiġġenera ħafna inqas plastik minn meta tixtri ingredjenti li jkunu mqasmin f'porzjonijiet bil-lest. Jekk tieħu kontenutur miegħek mid-dar, ser tevita wkoll li tingħata borża tal-plastik. U la darba tasal id-dar wara x-xirja kemm taqbad il-kontenutur u tpoġġih fil-friġġ. Meta qed iddur li xkafef fis-supermarket biex tagħmel ix-xirja tiegħek, dejjem għażel alternattivi li ma jkunux ippakkeġġati fil-plastik. Għaġin għażel dak li jiġi pakkeġġat fil-karti jew kartun u mhux fil-plastik. Legumi u lows ixtri blużin u itlob borża tal-karti jew tista' tieħu kontenitur miegħek. Ixtri ħwawar u ħxejjex aromatiċi blużin jew fil-vażett tal-ħġieġ u fejn tista' għażel il-kartun flok il-plastik bħal meta tixtri xi nofs tużana bajt. B'dawn il-bidliet żgħar fir-rutina tagħna ser nagħmlu d-differenza. Għax-xirja li jmiss mis-supermarket ejja nżommu mal-prinċipji li dejjem nażlu prodotti tal-istaġun u li jkunu lokali biex dejjem niklu frisk. Ejja naħsbu wkoll biex nażlu prodotti li jaslu għandna fil-ħġieġ jew mgeżwrin fil-kartun flok imgeżwrin fil-plastik. Jekk ħad tixtri ġobon jew perżut, ixtri blużin u dejjem itlob li dawn ikunu mgeżwrin fil-karti tax-xema. Apparti minn hekk, meta tmur tixtri l-ħaxix, dejjem ħu miegħek boros taċ-ċarruta biex dawn jibqgħu jintużaw. Ftakar, kun parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Lilkom ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla qabel ma nħallikom ma nsax ma ngħidx grazzi lil Zara li ta' kull filgħaxija jieħdu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ. Infakkarkom biex tirreġistraw għal kontra 30 sekonda billi tibagħtu SMS fuq in-numru 50612100. Għada kif ukoll nhar il-ħadd qabel l-aħbarijiet tas-7:30 aħna nkunu hawnhekk biex intom tippruvaw terbħu l-jackpot tagħna fi flus cash. Qabel inħallikom infakkarkom li rridu naraw it-telespettaturi żgħar ta' Prime Time bl-uniformi għandna kompetizzjoni flimkien ma' United Colors of Benetton li qegħdin niċċelebraw magħhom il-Back to School. Irridu naraw it-telespettaturi żgħar bl-uniformi tal-iskola. Batuwuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew nkella Instagram tiegħi u mbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal Benetton jista' jrebbaħkom naqra rigali interessanti biex tużawhom għal Back to School. Ħajkolkom fl-ixkun biex timlew l-ilma, barzakka, backpack, dan kollu grazzi għal United Colors of Benetton. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu qegħdin miegħi, nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa fil-għaxija tajba. Niltaqgħu għada qabel l-aħbarijiet tas-7:30 biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. St. Thomas Hospital. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.